Spazju miftuħ f'San Pawl il-Baħar b'madwar 2700 metru kwadru fuq medda ta' art li setet tkun kummerċjalment żviluppata inbidel fi ġnien permezz tal-ħidma mill-Aġenzija Project Green. Waqt l-inaugurazzjoni tal-ġnien Casey Xiberras f'San Pawl il-Baħar, il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli sostniet kif dan il-ġnien huwa eżempju ieħor ta' aktar spazji ħodor aċċessibbli u viċin għan-nies. Hija qalet kif il-Gvern qed ikompli joħloq spazji miftuħa fl-urban fejn qed jintlaħqu madwar 3200 residenza f'distanza ta' 10 minuti mixi. F'dan il-ġnien twaħħal tamir għall-logħob ta' tfal magħmul minn skuk ta' siġar u injam riċiklabbli. Tħawlu wkoll diversi siġar u arbuxelli u l-ġnien huwa attrezzat b'dawl ġenerat mix-xemx biex ikun aktar sostenibbli. Għal dan il-ġnien ġew maħluqa wkoll numru ta' passaġġi ġodda batta bankijiet buħut minnhom adattati biex persuni bil-wheelchair ikollhom spazju wkoll mal-mejda. Il-perit responsabbli mill-proġett, Cheryl Camilleri, qalet li minn żona mitluqa issa ir-residenti jistgħu jgawdu ftit ħin ta' rilassament fi spazju li seta' faċilment inbidel f'binja peress li jinsab fiż-żona tal-iżvilupp. Il-ġnien issemma l-Casey Xiberras ta' 17-il sena li tilfet ħajjitha f'disgrazzja sentejn ilu u kienet attiva fil-festa u kienet membru fil-Kumitat Festa Marja Sultana tal-Martri f'San Pawl il-Baħar.